Nixtieqlek futur u opportunità fejn taħdem, taqla l-flus u tgawdi lill-leżiż tiegħek. Mhux biżżejjed li l-pajjiż jimxi l-qudiem, irridu li inti timxi l-qudiem. Jiena rrid ir-relazzjonijiet personali li għandek inti mal-leżiż tiegħek jimxi l-qudiem. Jiena rrid li l-fibra soċjali timxi l-qudiem. Jiena rrid li l-volontarjat f'pajjiżna jimxi l-qudiem. Jiena rrid li l-istudenti jimxi l-qudiem, liż-żgħażagħ jimxi l-qudiem, lil dawk li huma fis-snajja, lil dawk li jaħdmu, lil pensjonanti, lil anzjani kollha, lil persuni b'diżabilità, il-frontliners kollha, l-edukaturi, l-edukazzjoni ta' uliedna. Dawn kollha aħna se nkunu qegħdin immexxuhom il-qoddim. U għaliex? Għaliex se nkunu iffukati fuq il-ħidma, se nkunu iffukati fuq il-pajjiż, se nkunu iffukati għalik. Mhux moħħna fik. U mhux moħħna kif ħanevitaw id-domandi minħabba l-iskandli, il-150 skandlu illi wettqu u iktar kemm ilhom f'dawn l-aħħar 9 snin u iktar fil-gvern. Din hija d-differenza. Irdu nkunu ffokati fuq it-tmun ta' pajjiżna għal ġid tiegħek. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt dibattitu ma' Roberta Bela, l-ewwel dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali fl-aħħar sentejn. Dibattitu ta' aktar minn siegħa li fih filwaqt li Roberta Bela kompla jikdeb u jbeżza, Bernard Grech kompla bl-aktar mod pożittiv iwassal u jispjega l-viżjoni tiegħu għal pajjiżna. Nhar is-sibt għandek għażla, s-sibt li ġej inti sejjer tażel għall-libertà. Sejjer tażel biex tneħħi l-oppressjoni, biex tkun tista' titkellem, biex tkun tista' toħroġ, biex tkun tista' tgawdi lill-leżiż tiegħek, biex tkun tista' tgħix anki moħħok mistrieħ ġewwa darek, biex tkun tista' anki l-uliedek, anki lill-maħbubin tiegħek, lill-leżiż tiegħek. Tkun tista' tarhom jimxu l qudiem. Biex int li trid tinvesti, isseraħ rasek li għandek pajjiż b'reputazzjoni tajba, li għandek l-opportunitajiet, li għandek level playing field. L-anzjani irridkom li tlaħqu, se tkunu qegħdin magħna tlaħqu bl-għajnuna li se nkunu qegħdin ngħidukom inkluż bit-tabib xejn u mediċini biex tkunu tistgħu tlaħqu tassew mal-ħajja. U l-pensjonijiet jiżdiedu iva taħt Gvern Nazzjonalista mmexxi minni. Anki l-paga minima tiżdied ħajkonna il-living income għaliex jien noss lilek, noss il-persuna u noss il-ħolm u l-aspirazzjoni tiegħek. U magħna miegħi inti se tgħix pajjiż aħjar u int se tgħix aħjar. Bernard Grech tkellem b'konvinzjoni dwar il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, programm b'viżjoni bil-costings dettaljati miktuba u ppubblikati. Biex ikollok ekonomija b'saħħitha, irid ikollok ir-reputazzjoni ta' pajjiżek, xi ħaġa li kemmilna taħt Roberta Bela daħħalna fil-grey listing minħabba l-affarijiet in-nuqqasijiet kbar illi wettqu f'dawn l-aħħar 10 snin. Aħna nikkostjaw l-affarijiet. Għandna saħansitra id-dokument tal-costings u x'għandu? Għandu biss prezz. Għallek li dak li ħajamelu jiswa 3.3 billion. Dak li se nwettqu aħna se jkun iva jiswa 6 biljuni imma se joħloq mill-inqas 42 biljun fl-ekonomija tagħna f'dawn it-8 snin li ġejjin jekk taf dawna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif l-għażla fis-26 ta' Marzu hija bejn xi ħadd li jibża mill-verità u xi ħadd li jwieġeb għal kull domanda bejn Roberta Bela li jbeżza u Bernard Grech li għandu fiduċja u konvinzjoni li flimkien nistgħu nagħmlu pajjiż aħjar. Hawnhekk Bernard Grech kompla bl-aktar mod ċar jispjega l-ammont kbir ta' proposti li jżommu il-persuna fiċ-ċentru tal-politika. Aħna se noħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda. Din hija l-kelma u dik il-kelma jiena nwettaqa. Bernard Grech spjega kif il-gvern immexxi minnu jwaqqaf id-dil tal-isptarijiet ma' Steward, jibni sptar ġdid f'Għawdex, sptar ġdid għas-saħħa mentali f'Malta, jagħti l-kura tal-IVF kollha b'xejn, tabib għall-anzjani b'xejn, titnaqqas il-waiting list, aktar mediċini b'xejn fuq il-formularju tal-gvern u jagħti bonuses għall frontliners. Għall-anzjani, gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista iżid il-pensjonijiet u jwaqqaf l-inġustizzji fil-mekkaniżmi. Għall-ambjent,
open spaces f'kull lokalità, tiżdied l-RTODZ u tingħata qotja ta' 6,000 fis-sena lil familji biex jagħmlu titjib fl-effiċjenza tal-enerġija fid-djar tagħhom. Għat-traffiku, sistema ta' trackless tram spiża inqas mill-metro, iktar effiċjenza u jkun salvagwardjat l-ambjent. Għall-għolli tal-ħajja, il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi fond ta' 40 miljun euro lin-negozji biex jinżammu l-prezzijiet stabbli. Iwaqqaf is-serq mit-taxxi, iwaqqaf is-serq mill-kontijiet u jagħti l-flus misruqa kollha lura lil Maltin u Lawċin. U ċ-ċekkijiet ta' revużjoni jibqgħu jingħataw. Taħt Gvern Nazzjonalista mmexxi minni, miegħi inti għandek serħan tal-moħħ li l-għada m'għandekx għalfejn tinkwieta li m'għandekx biex tgħix. Dan fil-waqt li wieħed li t-taxxa n-negozji ser tinżel għal 15% ikun aċċertat level playing field u ma tiżdied ebda taxxa tul il-leġislatura kollha.